Intant iż-żewġ kandidati jinsabu kważi ras imbras. It-total tal-voti fil-kulleġġ tal-elettori ammonta għal 538. U ma dawn il-voti għal kull stat li eleġġu l-President. Kemm Joe Biden u anke Donald Trump huma viċini li jiksbu numru 270 tal-voti tal-elettori u bekk jirbħu l-elezzjoni. Minnu fissa ninaqdu mal-kollega Samuel Lucas f'parti oħra tal-istudju pensi għadinna l-aħħar żviluppi u dettalji minn din l-elezzjoni u fejn tista' tmur din l-elezzjoni ferm is-silta. Samuel, fidejk. Nsellem lek Antoinettu, nsellem li telespettaturi kollha ta' One News nilqawkom f'din ir-rokna f'parti mill-istudios ta' One fejn flimkien f'dawn ftit minuti ser inkunu qed insegwu l-aħħar aġġornamenti u żviluppi brabta mal-elezzjoni Amerikana presidenzjali 2020, elezzjoni meqjusa bħala waħda mill-aktar missilta fl-istorja politika tal-Amerika. Ovvjament minn segwu għawek fuq il-viżiv ta' warajja fej għanna għawek il-mappa tal-istati Amerikani u dawn il-fej maru. Għanna għawek ovvjament l-istati ħomor li maru kolla għal Donald Trump u il-kamp ta' Republikani biex nejdu u għanna u koll l-istati il-blu li maru koll għad demokratiċi u Joe Biden. Madan kollu ta' minnu ta' għanna u koll l-istati li huma bluni ċari u ħomor ċari. Dawn huma stati li għadhom mumiex deċiżi. L-istati għawek ovvjament bedejnat il-vot imma sissa għat ma kienx hemm eżitu ta' fejn biss indikazzjonijiet. Ngħaddu sabiex naraw dawn l-ewwel stati u l-fejn qed ixaqilbu. Għanna hekk l-istat ta' Nevada jżomm numru ta' 6 elettori. Ovvjament hawnhekk Joe Biden jżomm 49.3% lura hawnhekk f'dan l-istat huwa għandu il-maġġoranza. Stat tajjeb ngħidu li sal-lum mhux ħajilħaq jintem mhux ħajilħaq ikolna l-eżitu kollu tiegħu ġifieri jkollna nistennew għal għada sabiex dan ovvjament naraw fiex ħajkun qed iwassal. Naraw stat ieħor. Għanna hekk l-istat ta' Arizona, stat li Joe Biden rebħu b'51% u ġor 11 il-elettur. Għanna u koll l-istat ta' Wisconsin li Joe Biden rebħu koll b'49.4% ġor total ta' 10 elettori. Il-kamp ta' Trump tajjeb ngħidu fuq dan l-istat partikolari talab għal recount sabiex ovvjament ikun hemm jerġa' il-vot jerġa' jingħad f'dan l-istat partikolari biex ovvjament tant kemm kien viċin tajjeb insemmu li dan kien wieħed mill-aktar stati viċini bejn iż-żewġ kampijiet biex ngħidu hekk tant li fl-ewwel parti fl-ewwel ftit sigħat ilu kienu kollha ixaqleb lejn il-kamp ta' Donald Trump u Repubblikani madankollu fl-aħħar satejn għaleb ovvjament issa lejn Joe Biden. Inkomplu naraw l-istati. Għawek għanna l-istat ta' Michigan, stat ieħor li kien favur Trump ftit sigħat ilu madankollu għaleb issa favur Joe Biden 49.5% u ġor numru kbir ta' 16 l-elettur li huma kruċjali sabiex ovvjament Biden jilħaq dawk il-270 elettur, il-numru maġiku biex jilħaq it-tmun tal-White House. Għanna u koll l-istat ta' Maine dan tajjeb ngħidu l-intemp ftit tal-ħinilu ġifieri dan mhux biss indikazzjoni ma dan issa huwa riżultat konferma uffiċjali dan rebħu Joe Biden b'54.2% għandu total ta' 4 elettori ma dan kollu dan ma jsegwix il-prassi tal-istati l-oħra ġifieri Biden hawnhekk rebaħ 3 elettori u Trump peress li ġab 42.6% rebaħ elettur wieħed mill-istat ta' Maine. Inkomplu naraw. Issa hekk qed naraw l-istati li huma kruċjali li Trump dawn jirbaħu magħna l-istat ta' Pennsylvania, stat li mhux ħajintemm illum ukoll ġifieri li huma daw bisum indikazzjonijiet u naraw ukoll dan issa fil-jiem li ġejjin fejn se jkun qed ixaqbleb fil-fatt ir-rapporti qed juru li qatt fadal madwar miljun polza tal-vot li qatt tingħat polza tal-vot li ġew dikjarati bil-posta. Ġifieri hawnhekk dan l-istat ta' Pennsylvania għandu 20 elettur, Trump jidher li għandu vantaġġ ta' 53.5% ma dan kollu tajjeb insemmu ftit tas-sigħat ilu Trump kellu vantaġġ ħafna ikbar, ġifieri Joe Biden fl-aħħar sigħat beda ilaħħaq ma' Trump f'dan l-istat partikolari. Naraw stat ieħor. Għandna l-istat ta' North Carolina dan jidher rebħa bejn wieħed u ieħor ċerta għal Trump dan ġor 15 l-elettur skużawni u Trump jidher għandu maġġoranza ta' 50.1% l-kontrarju ta' Joe Biden ta' 48.6%. Naraw l-istat ieħor. Hawnhekk għandna l-aħħar stat li huwa kruċjali għal Trump l-istat ta' Georgia jżomm 16 l-elettur kruċjali kif qed ngħidu tajjeb inżommu f'moħħna dawn huma kruċjali sabiex jitleħqu il-270 elettur li waslu għat-tmun tal-White House. Trump hawnhekk għandu 50.3% kontra Joe Biden bi 48.5%. Naraw l-slide li jmiss. Tajjeb, hawnhekk għandna s-sitwazzjoni fil-kamp ta' Repubblikani, fil-kamp ta' Trump.
Trump bħalissa għandu 213 il-vot tal-elettori, ġifieri tajjeb infakru Trump li tilħaq il-270. Jekk jirbaħ Pennsylvania, North Carolina u Georgia, Trump jifdallu 264 vot tal-elettori, ġifieri jkun jonqsu 6 voti tal-elettori oħra sabiex huwa jilħaq il-White House. Ġifieri dawn it-tliet stati li għadna kif semmejna mhumiex biżżejjed biex Trump jilħaq il-270 u bekk isir president għat-tieni leġislatura tiegħu, imma jkollu bżonn issa jirbaħ wieħed mill-istati ta' Joe Biden, stati li semmejna ftit tal-ħin ilu. Naraw is-sitwazzjoni ta' Joe Biden. Joe Biden kif jista' jirbaħ? Mela, Joe Biden bħalissa għandu 227 vot tal-elettorat. L-istati li semmejna li jikkonċernaw il-Biden u kemm huma importanti għall-kampanja tiegħu huma ta' Nevada li jiġor 6 voti tal-elettorati, Arizona li jiġor 11, Wisconsin li jiġor 10 u Michigan li jiġor 16. Jekk Joe Biden jirbaħ dawn l-istati li għadna semmejna stati kruċjali, Biden jilħaq bleżat il-numru maġiku biex ngħidu hekk ta' 270 vot tal-elettori biex jekk jagħmlu 46 president tal-Istati Uniti. Dak kien kollox fuq minn naħa tiegħi, Antoinette, inħalli fidejk sabiex inkomplu b'dan il-bulettin tal-aħbarijiet.